Il-linja nazzjonali tal-ajru l-ġdida għandu jkollha bilanċ bejn l-interess tal-pubbliku kif ukoll tan-negozji sabiex nassiguraw li din il-linja tal-ajru tibqa' vijabbli għal żmien twil. Da sostnietu l-Kamra tal-Kummerċ fi stqarrija hekk kif iċ-Chamber insistit fuq l-importanza li jkollna l-linja nazzjonali tal-ajru, xi ħaġa li hija kruċjali għal pajjiżna. Fl-istqarrija l-Kamra tal-Kummerċ saħqet fuq l-importanza li l-linja nazzjonali tal-ajru jkollha pjan strateġiku effiċjenti. Dan wara li l-Air Malta għal bosta snin adottat prattiċi li mhumiex sostenibbli, prattiċi li fihom kien hemm intħil politiku. Iċ-Chamber qalet li dawn il-prattiċi swew il-miljuni ta' euro lil pajjiżna fil-waqt li issa tittama li l-Gvern tgħallem lezzjoni minn dan kollu sabiex il-linja nazzjonali tal-ajru l-ġdida tibqa' topera għal żmien twil. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li ma jistax ikun li l-Gvern jibqa' jistenna sakemm entitajiet jispiċċaw arkub tihom biex iħares lejn il-governanza, l-operazzjoni tal-entità kif ukoll il-proċess sabiex jiddaħħlu ħaddiema ġodda. Apparti minn hekk il-Kamra tal-Kummerċ irrimarkat li huwa essenzjali li pajjiżna ikollu l-linja nazzjonali tal-ajru u għalhekk enfasizzat fuq l-importanza li f'Malta jkollna konnettività tal-ajru bla interruzzjoni fosthom titjiriet relatati ma' emerġenza ta' saħħa. Appell ieħor kien indirizzat lejn daw kollha ikkonċernati sabiex jaħdmu flimkien ħalli l-linja nazzjonali l-ġdida ma tirrepetix l-iżbalji tal-passat għaliex hekk biss jista' jkollna l-linja nazzjonali tal-ajru vijabbli fl-interess nazzjonali.